Wara nuqqas ta' xar snin irritornat il-festa tal-Qara Aħmar fil-Manikata. Festa li fil-qofol tagħha kellha l-ikel magħmul mill-qara aħmar. Għandna t-torta tal-qara li hija tradizzjonali ħafna l-Manikata, magħmula bir-roż, żebbuġ, kappar u l-qara ħamra ovvjament. Għandna anke l-pizza bil-qara ħamra, però ovvjament għandna ingredienti oħra fuqha. Imbagħad qed għandna l-muffins ukoll bil-qara ħamra u qed nofru wkoll ħaxix tradizzjonali u qara ħamra biex tinxtara anke biex jittissajjar. Bħal-familja kollha tal-ħaxix il-qara aħmar huwa tajjeb ħafna s-saħħa, fi ħafna vitamini u minerali u għal min iħobb jikkalkula l-kaloriji, il-qara aħmar huwa lejn l-aħħar tal-lista fil-waqt li tajjeb ukoll għal min għandu l-kolesterol. Din l-attività ġibdet lejha nies ta' kull età, minn tfal sa' anzjani. Aħna ġejna l-ewwel darba u ġifieri smajna biha u qatt ma konna ġejna u speċi qed neħdu gosek li hawn dal-ambjent hekk u qatt ma rajna daqshekk jiġifieri qara ħamra u dawt nitħajru nixtru waħda. Għax ħafna qara ħamra u qed nilab ma' tfal oħra. Kellhom is-soppa tajba ħafna, kellhom il-pizza, ir-ross, kollox dona. Il-Manikata tilqa' fiħdana komunità ta' madwar 2000 ruħ u taqa' taħt il-Kunsill Lokali tal-Mellieħa li organizza din l-attività flimkien mal-Għaqda San Giuseppe Manikata. Is-Sindku tal-Mellieħa Gabriel Mikallef spjega kif din l-attività iżżewweġ il-qara aħmar ma' dak kollu li hu Malti u rurali għaliex isservi wkoll ta' vetrina l-prodotti tal-bdiewa tal-lokal li naqdu flimkien biex ibigħu il-prodotti bnini tagħhom. Nemmen illi dan is-sens ta' komunità b'saħħtu li jeżisti fil-lokalità tagħna attivitajiet bħal dawn ikomplu jsaħħu r-rabta fil-komunità u s-soċjetajiet tagħna. F'din il-festa ta' qara aħmar ma naqsux l-attivitajiet tal-familja kollha, fosthom logħba tfal, wirja statika tal-makkinarju li jużaw il-bdiewa fl-għelieqi kif ukoll l-annimali tagħhom. Kien hemm ukoll artisti lokali jpittru dak il-ħin fost briju divertiment minn kantanti mill-ħin.